Wieqfa kienet imbikkija, l-om ħdejn bina fit-tbatija, fuq salib imdendel. Ta' din l-om il-qalb maqsuma, f'dak l-imrar bluġieħ mitmuma, nifet sejf in-niket. Kemm tbatija f'qalb muġuha, li madwejja li jifnuha, ħasset l-om imbirka. Xweġġa ġarbet u xkefrija, meta ratu fit-tbatija, l-om lil-bina Alla. Qalb kull bniedem tħoss għaliha, lill-om Kristu u kemm tibkija, x'ħin tara f'dil ħsara. Min ma jħoss id-dwejjaq tagħha, x'ħin ta' Kristu l-om jilmagħha, f'niket kbir ma' bina. Għad-dnubiet tal-poplu l-ħati, lil Ġesu jiratu jbati, taħt is-swat bla ħniena. Rat lil-bina u baqgħet miegħu f'dak l-imrar tal-mewta tiegħu, waqt li ħarġet ruħu. U għajn ta' mħabba lija, ġalni nħoss dik it-tbatija biex jiena nibki miegħek. Kebbes f'qalbi nar ta' mħabba, la tħallija qatt titabba, imħabbti għal Kristu. Qaddisa isma' talbi, dawk il-pjagi qiegħdli f'qalbi, tibnek Ġesu msallab. Aqsam miegħi dit-tbatija għal Ġesu li mħabba fija, xerret demmu kollu. Ħdejn Ġesu nibki dnubieti, fis-salib nara ħtijieti, sakemm ngħix dil-ħajja. Kemm nixtieq nibqa' miegħek, mas-salib u fid-dmugħ tiegħek, nissieħeb minn qalbi. Ferġni mbirka, qalbina, uri miegħi din il-ħniena biex inħoss l-indiema. Mewt Ġesu qiegħdli qudiemi, fuq il-pjagi jkun biss kliemi u l-passjoni tiegħu. Ġalni nħoss il-pjagi fija, is-salib u kull tbatija, u nissaffa b'demmu. Verġni mbirka iqaf miegħi, f'jum il-ħaq biex fit-tmiem tiegħi fin-nhar qatt ma nintilef. Bis-salib fit-triq wennisni u b'mewt ibnek ħarisni, żommni sħiħ fil-grazzja. Meta jmut dal-ġisem f'qajjar, għamel int li jien nittajjar lejn is-sebħ tal-ġenna. Amen.